Każ ta' frodi li jinvolvi l-miljuni. Flus li nsterqu mit-taxxi li jħallas kull ħaddiem f'pajjiżna. Frodi li huma konfermati b'sentenza mill-qorti. Iżda, il-Ministru Michael Fanson, responsabbli politikament mis-settur soċjali, spiċċa kważi jitbissem meta ġie mistoqsi mill-midja jekk se jġor responsabilità għal dan ir-rekit mill-benefiċċji soċjali. Ma tħossi kellek tirreżenja. X'lek ikbir. Ara, naħseb hemm differenza bejn wieħed ikollu responsabilità politika u jekk in-naħa l-oħra tmur għad-demm politiku. U naħseb li dik ta' min wieħed jara. Ġifieri ma ħassejx li kellek tirreżenja. Kieku nerġa' ngħidlek, kieku kont involut f'xi ħaġa ma kellix diffikultà. Hija xi ħaġa li saret minn barra l-investigazzjoni għaddejja. Skomdu ferm din kienet it-tweġiba tal-Ministru għad-domanda li saret mill-ġurnalisti waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fih dan il-Ministeru tiegħu qabel li firmar ta' ftehim mal-Malta LGBTIQ Rights Movement. Bil-Ministru tan spiċċa daru manħajt quddiem il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li ħarab il-barra u ma kienx preżenti għal dan l-iffirmar. Bil-Ministru Fanson jaħrab mistoqsija wara l-oħra, anke minħabba l-fatt li dan il-każ serju ta' frodi wera kemm l-affarijiet mhux jaħdmu sew fil-ħruġ tal-benefiċċji soċjali. Għalkemm il-Ministru jifhimha mod ieħor. Hija sezzjoni li tiffunzjona. Ir-rekit ta' frodi li għal sentejn saħin żamm mistur mill-poplu Malti Wawċi. Fil-fatt, f'Diċembru tal-2021 kienet ħabbret ir-reżenja ta' Silvio Grixti minn membru parlamentari Laburista e kif kien qed ikun investigat dwar ċertifikati tal-mart irregolari u iffirmar ta' dokumenti folot. Madankollu, dak iż-żmien dawn kienu biss ta' negazzjonijiet u ftit kien hemm dettalji tar-rekit li kien għaddej. Bil-Gvern għażel li jaħbi dan il-frodi kompletament. Li hemm ir-rekit vera, mhux kulħadd, mhux ġenwin. Issa, ma taħsbux li kellkom tgħidu lin-nies isma'. Aħna sebniek. Għax jisa nħebiet. Ma naħsibx li nħebiet, fir-realtà jekk inti għandek istituzzjoni li mexxiha proċess, naħseb forsi waħda mill-affarijiet ovvjament hija tikkoopera mill-ewwel. U dikka mhux biss għamilniha ma anke ħadna l-isbrika fejn kien hemm il-każ. Titqolt jiena naħseb li hija elementari wkoll li inti ma tfixkilx investigazzjoni. U minkejja li din kienet l-ewwel opportunità li fiha l-ġurnalisti kellhom ċans isaqsu lill-Ministru Fanson dwar dan il-każ serjissimu, il-Ministru għażel li ma jweġibx il-mistoqsijiet kollha u minflok tela' l-barra. Min se jkun qed jerfa' responsabilità politika dwar dan il-każ? Se jkun hemm xi ħadd jerfa' responsabilità politika? Rispondejtek diġà, Sinjora. Jiġifieri ħadd ma jerfa' responsabilità politika. Thank you, grazie. Michael Fanson jibqa' ma jgħidx min se jġorr ir-responsabilità politika għal dan is-serq ta' miljuni.